il-ħin, naqraw ktieb, inkantaw, niċċaqalqu lemmu labxi tanniqa wkoll. Bowsa minn għandi għalik, inċabċbu għax maħbubi. Merħba, jina mija jillum għandi dan il-ktieb li jismu Żina ż-Żunżana ta' Danica Aquilina, disinni ta' Vella u pubblikazzjoni ta' BDL. Fuq il-qoxxa ta' quddiem għandna Żunżana. U kif tagħmel iż-Żunżana? Hekk tagħmel mhux vera. Ara iż-Żunżana kemmi ferħana. Intom kif intom? Ferħanin? U wkoll iż-Żunżana libsa l-ħwejjeġ u għandha rigal f'idejha. Tajtan minu dan ir-rigal. Qabel ma nibdew l-istorja ħanħarsu daqsxejn fuq wara tal-ktieb fejn ikollna miktub il-ħarsetta. Xi żanżan Żina ż-Żunżana. Żina rċivit stedina għal-festin. Tajt ta' minu u ma' min ser tiltaqa'. Ejja naraw. Żina ż-Żunżana trid tmur il-festin ta' Żaren iż-Żunżanu żgħir. Dan Żaren tiegħu il-festin u Żina qiegħda taħseb f'Żaren, qiegħda taħseb fir-rigal, fit-tiżjien u anke fil-kejk. Żina żansnet libsa biż-żigarelli u iż-żarbun ta' sfin. Ara kemm libsa sabiħ Żina, għandha libsa roża u żarbun iswed. Żina iż-Żunżana telqet iż-żanżan Żunżan u kemm tidher ferħana sejra l-festin. Il-festin sar għand iż-żrinċijiet. Żina waslet għandhom. Merħba, ara fejnhom iż-żrinċijiet qed jistennew lill-mistednin, qed jistennew lill-annimali l-oħra ġejjin. U kemm żejnu sabiħ, kemm hawn sabiħ, jogħġobkom intom. Ara, hawn il-kejk kien tal-frawli ta' Żaren. Il-post kien imżejjen biż-żigarelli u l-bżiża. Ara kemm hawn sabiħ u kemm hawn kuluri u bżiża. U wara l-mirrat Żina rat lil Żaren iż-Żunżanu u żrinġ qed iżommu l-bżiża. Kien hemm żagħżu żiemi idoqq il-kitarra u żela żebra tpenġi bil-kuluri. Ara issa Żina tat ir-rigal lil Żaren. Ara kemm jidher ferħan Żaren. Ara x'tagħtu? Żaren fetaħ ir-rigal u sab żugraga. Din żugraga ara Żaren jidher vera ferħan, naħseb vera oġbitu jien. Issa mela l-ewwel tagħtu r-rigal. Issa ser jieklu, ara Żina ser tiekol. Żina bdiet gerger bil-ġuħ. Żina resqet mal-mejda iż-żgħira tal-ikel. Ara kemm hawn ikel. Ara Żina għandha ġuħ. Ara x'kienet ser tiekol Żina? Żina ħadet biċċa ħobż biż-żejt ta' żebbuġa. Ara l-ħobż bil-konserva ta' dam, żebbuġ. Għandna l-ħassa u l-ikel Żina qiegħdu fuq platt. U dan huwa żejt ta' żebbuġa. Kemm ħadd iekol din Żina?
Vella u żarien kielu żebbuġa u ftit żbib. Anka dawn qegħdin jieklu, għalissa xamru wara l-ikel, ara xamru qegħdin jisfnu. Żina, Żażu u Żrinġu bdew jisfnu żifna. U taf bdew jisfnu żifna taf x'kienet? Ta' ż-Żunżana. Iż-Żunżana ddur id-dur fuq il-bejt tal-kaċċatur. Meta tasal taħt il-mina tagħmel żin-żun żan hekk bdew jisfnu. Mbagħad wara s-sfin kien sar il-ħin biex żarien jaqsam il-kejk. Fl-aħħar żarien qasam il-kejk ara kemm hu kbir, kejk tal-fraw li kellu. U wara ftit x'noddu kemm għandu xemat, ħa naraw kemm għalaq żmien. Tlaqna 1, 2, 3, 4, 5, żarien għala 5 snin. U intom kemm għandkom żmien daqs żarien? Awguri żarien! Ara żarien qiegħed jonfoq ix-xemat. Żina, Vella, Żażu, Żrinġu u żarien kollha ħadu ħafna gost flimkien u biex jibqgħu jiftakru dan il-festin ta' żarien ħadu ħafna ritratti. U hekk spiċċat l-istorja. Nispera li ħadtu gost u għoġbitkom għax din hi l-istorja veru għoġbitni. Jekk għoġbok dan il-ktieb ċabċab idejk. Jekk għoġbok dan il-ktieb ċabċab idejk. Jekk għoġbok dan il-ktieb u taħseb li sabiħ. Jekk għoġbok dan il-ktieb ċabċab idejk. Jekk għoġbok dan il-ktieb sabbat saqajk. Jekk għoġbok dan il-ktieb sabbat saqajk. Jekk għoġbok dan il-ktieb u taħseb li sabiħ. Jekk għoġbok dan il-ktieb sabbat saqajk. Jekk għoġbok dan il-ktieb għajjat ħurra, ħurra! Jekk għoġbok dan il-ktieb għajjat ħurra, ħurra! Jekk għoġbok dan il-ktieb u taħseb li sabiħ. Jekk għoġbok dan il-ktieb għajjat ħurra, ħurra! U sakemm nerġgħu niltaqgħu, saħħa u ċaw, saħħa u ċaw, narakom nerġgħu niltaqgħu, saħħa u ċaw, narakom m'għandux, saħħa u ċaw, nisimgħu storja oħra, saħħa u ċaw, taċ-ċans ma nitilfux.